nsibu numru wieħed. Tawlidek l-odwa tajba lil kulħadd lilkom u dawk li qegħdin isegwuna mill-qrib u mill-bogħod permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali bl-isem tal-Missier u tal-Ibe u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li ħal passjoni għalina l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom ilkoll. Sejrin niċċelebraw din l-Ewkaristija l-erba' wara t-tieni ġimgħa ta' din il-mixja ta' Ramadan imqaddes. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu u toffru min-naħa tiegħi se noffru li sarruh Marija Nazzareno u l-familja Mifsud. U biex ikun ixirqilna, biex il-mulej jenna ejjew nitolbu jaħfrilna u niċċekknu qudiemu. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna u dan għamiltu biex issalvana mulej ħnina. Int li rid tmut minn rajk fuq is-salib u dan għamiltu biex tifdina mill-qawwa ta' dnub Kristu ħnina. Int li wara mewtek trebbieħ fuq il-mewt u l-ħażen mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ħares mulej lill-familja tiegħek u żomm sħiħ fija t-tagħlim li hija tikseb bl-għemejjel tajba tagħha. Ibqa' farraġa bil-għajnuna tiegħek sa ma twassala fil-għena tas-sema b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. L-edewa tal-profeta qalu, ejjew nunżbu nasba lil Ġeremija, għax il-liġi ma tonqos lill-qassis, lanqas lill-laqal lill-għaref jew il-kelma lill-profeta. Ejjew noqtluh bil-sinna u ma nagħtux aktar każ ta' kliemu. Għati widem mulej, isma' kliem dawk li huma kontrija. Jaqgħu il-ġik jitħallas bid-deni, għax huma ħafru ħofra għal ħajti. Ftakar kif jien waqaft quddiemek biex nitkellem għal ġid tagħhom, biex twarrab il-kollha tiegħek minn fuqhom. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej fit-tieba tiegħek eħlisni. Oħroġni mix-xibka li ħbew għalija, għax inti l-qawwa tiegħi. Fidejk nerħi ruħi, inti eħlisni mulej Alla tas-sewwa. Fit-tieba tiegħek eħlisni. Asmajt l-għajdut tal-kotra fuqi, biża minn kull imkien madwari, jiftehmu bejniethom kontrija, jonżbuni biex joħdula ħajti. Imma jien fik nittama mulej, jiena ngħidlek, Alla tiegħi int, fidejk hi xortija,
eħlisni minit li dewwa, minit dawk li jaħduha kontrija. Nitlob kont bil-wifqa. Kristu, gloria tifħil lila Kristu. Jiena d-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu id-dawl tal-ħajja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien huwa utila lejn Ġerusalemm fit-triq Ġesu sejjaħ lit-tnax waħedhom madwaru u qalilhom. Araw, issa aħna tilejn Ġerusalemm u bin il-bniedem se jingħata f'idejn il-qassisin il-kbar u l-kittiba. Dawn jaqtawilu għal-mewt, jerħuh f'idejn il-pagani biex jiddieħku bih, jagħtuh iswat biex salbuh u fit-tielet jum iqum. Imbagħad resqet lejh u liet Zebedew flimkien ma' wlieda, nxteħtet qudiemu titolbu xi ħaġa. Xi trid staqsija. U qaltlu ordna li dawn iż-żewġ uliedi joqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u l-ieħor fuq ix-xelluk fis-saltna tiegħek. U Ġesu wieġeb, ma tafux intom titolbu? Għandkom ħila tixorbuh, il-kalċi li se jkolli nixrob jien? Qalulu għandna. Qalilhom, il-kalċi tiegħi tixorbuh iva. Imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin u fuq ix-xelluk mhijiex ħaġa li nagħtiha jien, imma hija għal dawk li għalihom hija mħejjija minn missieri. L-10 l-oħra meta semgħu dan inkurlaw għaż-żewġ taħwa, imma Ġesu qalilhom sejħilhom u qalilhom, tafu intom, fost il-pagani il-kapijiet qegħdin biex jikkmandawhom u l-kbarat biex iħaddmu fuqhom is-seta. Fostkom m'għandux ikun hekk, imma min irid ikun kbir fostkom għandu jkun il-qaddej tagħkom u min irid ikun l-ewwel fostkom għandu jkun l-sir tagħkom. Hekk ukoll bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għall-kotra. Il-kelma tal-mulej. Ħanibdel, kelli ħsieb ma ħanbidlu, ħanagħmel meditazzjoni oħra. Ħanagħmilha fuq il-Vanġelu vis-à-vis jiġifieri għandu x'jaqsam mar-raba' kmandament. Li minnu r-raba' kmandament? Weġġaħ il-missierek u l-om. Brav. Men. Ġesu tiela lejn Ġerusalemm. Il-verb qiegħed preċiż, tiela, mhux nieżel, għax Ġerusalemm hija fuq l-għolja, fuq 770 metru fuq il-livell tal-Baħar Mediterran. Hemmhekk dejjem hemm il-frisk anke fis-sajf, għax fil-għoli Ġerusalemm. Nitolbu għal Ġerusalemm l-aħbata. Jumejn ilu l-kustodju tal-Arti Mqazza l-Patri li għandu fidejh il-postijiet eżjes, is-santwarji fejn twieled Ġesu, l-agonija, kollha kien l-agonija fejn beka il-Ġetsemani, l-qabar ta' Kristu, il-Kalvarju, kollha fidejn il-Franġiskani qegħdin. Għamel appell kbir biex nitolbu l-Alla għall-paċi, il-kustodju. Nitolbu il-paċi. Mela, tkentiela Ġerusalemm Ġesu. Għalilhom, mara sejjir tilejn Ġerusalemm, ma qas sejjir, preċejs il-verb, għandna bajnu bil-Grek, tilejn, il-fuq. Ġerusalemm u jien, ma qalx jien,
għal bin il-bniedem jien difatti bin kapital, bin bin. Ħabbar il-passjoni tiegħu Ġesu. Preċejs. Passjoni mewtu għawmien. Preċejs. Number 1. Jingħata fidejn il-qassisin il-kbar u l-kittiba. Jingħata. Għax jingħata. Għax xi ħadd ħajatijulhom passive voice. Tawlhom ġuda. Jingħata. Se jingħata. Mhux se jingħata. Dawn jaqtaw ilu għal-mewt, jiddeċidu li huwa ħati, meta resquha fis-Sinedriju. Is-Sinedriju kien l-qorti tal-Lut magħmul minn 71 raġel. Is-Sinedriju. Sin flimkien ħodrus. Oħra dejn, sabiħa oħra. Jerħuh fidejn il-pagani. Għalex pagani? Għax il-Romani meqjusin pagani, mhumiex Lut. Għal-poplu Ludi, kull minn mhux bħalhom outsider, pagan, goj, mena fidejn il-pagani, ġir fidejn il-barranin, jerħuh fidejn ħal. Dawn x'jagħmlu? Arkam seħ preċejs dawn. Preċejs seħ, x'għamlu dawn? Jiddieħku bih. Nafu li ħadoħ fil-Fortizza Antonja għattewlu għajnejħ bdew nitfulu l-leħja. Bdew. Nistħenejda. Jobs ulu fiċċu. Immaġina. Jobs ulu fiċċu. Jadoħ iswat. Preċejs, kelma kull kelma. Wisalbuħ. Imma ma waqafx hemm. Leħi, knief u hemm nitilfu kollox. Il-festi tagħna mhux il-ġimgħa kbira biss. Baqa l-aqwa waħda, l-aqwa. Super. Li ma għamilha ħadd laqqas jagħmilha fid-dinja. Ħadd ma se jagħmilha. Fit-tielet jum komplu jirxoxta għax Alla. Diki jagħmel il-modija tiegħu, l-Eid tiegħu, il-Pesaħ, il-modija. Mela dan ħabbarlhom Ġesu. Kemm għandna x'nitalmu minn dan l-ewwel paragraf. Kemm għandna x'nitalmu. Imbagħad għandna xena sabiħa ħafna ħelwa. U hawnhekk issa niġbed l-attenzjoni tal-ommijiet, intom hawn preżenti u dawk li qegħdin jisimgħuni, l-om, din kellha żewġ tfal u ħanejdu kelma goffa u Ġesu sera omla. Żewġ tfal. Ġvanni u Ġaqbu. Għamilhom apostli. Kienu sajjieda u ħadhom miegħu. Ħallew il-missierhom, Zebedew, għalhekk om u liet Zebedew. Dan Zebedew kien sajjied, kellu żewġ tfal, Ġaqbu u Ġvanni, jistgħu bħalu, il-baħar emmadu, il-Maħelu, il-Galilija, imxu warajja, u dawk telqu. Sera omla Ġesu, sera omla. Imxu warajja, għamilhom apostli. Ix taħtet quddiemu nizlet għal-kubtejja ta' nizlet għal-kubtejja, ix taħtet quddiemu. U talbitu. U x'talbitu? L-ommijiet u n-nanniet x'responsabilità quddiem is-Sinjur Alla. Tara l-inkwetu tibqa' ma titkellem, ma tistax ma titkellemx. Dawk tiegħek għandek ir-responsabilità, għallimhom. Għaltlu. Ġesu staqsija xi trid, x'inraq qudiema, xi trid.
Għaltlu, saw klem qawwi. Number 1, ordna, ġifieri inti kmanda, ordna, inti kmand, ordna. Li dawn iż-żewġ uliedi Ġagbu u Ġwanni u mhux msemmijin ma huma. Joqogħdu, tajba taf dejn l-aħwina. Għax inti sultan, ara mlek dikjarazzjoni li Ġesu sultan bħalma kiteb Pilatu. Ġesu Nazzarenu sultan tal-Lowt. Inri, dik bil-Latin miktuba tom. Ordna li dawn fis-salt nagħtijek meta tkun sultu, wieħed fuq il-lemejn u l-ieħor fuq ix-xelluk. Talbitu xi ħaġa sabiħa l-Ġesu, jien tajtomluk, sraqtom li, issa almenu meta tkun fis-salt nagħtijek, L-ewwel tagħlima jew it-tieni tagħlima qawwija, Ir-responsabilità ta' dil-lom għarfet, beżet, ħasbet fulida. U ħasbet fulida mhux fil-ġisem biss, imma anki f'ruħhom. Għax inti sultan speċjali, tista' ordna għaltlu, mhux jekk tgħid le, kienet mara konvinta, kienet mara bil-għaqal dejn, ma nafux x'isima, ir-rażel tagħha nafu x'ismu, Zebedew. Kienet mara intelligenti, illa ħwina, ma qadet tgħidu xi plis u ordna għax hemmhekk l-aqwa post, hemmhekk hemm bżonn li jsibu posthom it-tfal tiegħi. Fejnek, ħdejk, fis-saltna tas-sema, ordna. U Ġesu ta' tagħlima lilha u lilhom. Dak kollu sew. Alla Ġesu ma tafx inti titlob ta'. Alla dawn it-tfal għandhom ħila jixorbu l-kalċej. Li se nixrob jien il-kelma kalċi. Ara l-istudju kemm hu sabiħ, ara kemm hu sabiħ l-istudju. Ħanejdilkom. Dan il-kelma kalċi nerġgħu insibuha fil-Ġetsemani, il-kalċi tal-mor. Għalhekk l-ewwel statwa ġena jew it-tieni waħda tal-ġimgħa l-kbira jkun Ġesu fl-or tal-Ġetsemani u hemm anġlu bil-kalċi. Għax qallu bijat minni missier dan il-kalċi tal-mor, dan l-dwejjaq, dan l-inkwiet. Imma qallu mhux kif irrid jien imma kif trid int tkun magħmula l-volontà. Dik hija expression, il-kalċi ġifieri id-dbatija. Imbagħad Ġesu kien jaf, qallu mela le il-kalċi tiegħi tixorbuh għax it-tnejn mietu martri, le wieħed martri batew tixorbuh. Imma meta missieri jiddeċiedi iva tidħlu fis-saltna imħejjija minn missieri. Imbagħad Ġesu kompla jgħallem fejn jgħid li hu issa hu għax inqalet polemika. L-10 l-oħra eru għal dawn għal dik it-talba tom wara. L-10 l-oħra meta semew inkurlaw. X'jiġifieri, bli Madrid dawn iktar minna. Imma dawn x'jaħsbu, inkurlaw. U Ġesu qallu mejjewla, ejjew fejn semewni, ej. U tawhom tagħlima. Fostkom m'għandux ikun hemmhekk din il-firda u dan il-ġilied. Iktar menti kbejl, iktar menti fil-oli trid taqdi. M'hemmx triq oħra. Għax jien, l-aħħar sentenza, jien bin il-bniedem, jien ma ġej biex inkun moqdi. Jien ma ġej biex għawdu s-seftruni. Jien ma ġejx għalhekk. Ma ġejt biex naqdi u ġija l-aqwa waħda. Ħad ikkonferma l-ewwel biċċa tal-Vanġelu tal-lum. U nagħti ħajti b'fidwa għall-kotra. Ġesu għalhekk ġie fid-dinja biex jingħata meta marru għal il-Ġetsemani għallhom il-min qegħdin tfittxu.
Għallu il-Ġesu ta' Nazaret. Dik is-sentenza li tiffaxxina tiġġennilni kemm sabiħa. Min qegħdin il-Ġesu ta' Nazaret. Għallhom jiena hu ekku, ħoduli jiena hu il-Ġesu ta' Nazaret, jiena hu jien. Imxi ħammurru għall-passjoni. Jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għall-kotra. U l-fidwa tiegħu, il-prezz tal-fidwa, fidwa jfisser inti tkun skjav, marbut, jiġi sinjow, immur fuq is-sidelu, kemm trid dan l-iskjav? U jgħidlu somma flus, u jħilsu jifdieħ. Il-prezz tal-fidwa tagħna ħut il-eżjies. Id-dem divin kollu sal-inqas qatra li xerret għalina. Il-qummu bil-wifqa. Ħuti Jeżis Ġesu ġie fid-dinja biex jagħti ħajtu b'fidwa għall-kotra. Nitolbu mulej salva il-poplu tiegħek. Għall-komunitajiet insara biex iqisu bħala privileġġ id-don li jaqdu lill-foqra ta' żminijiethom. Nitolbu mulej salva għall-ommijiet, isemgħu, għall-ommijiet biex fil-missjoni qaddisa tagħhom jitolbu għall-uliedhom, nitolbu għalina biex nitalmu nieħdu l-aħħar post u nuru ferħ għas-suċċess ta' ħutna. Nitolbu mulej salva illum l-ewwel erba' tax-xahar qegħdin fix-xahar iddedikat il San Giuseppe. Il-Knisja xahar sħiħ il San Giuseppe qaddis qawwi. Nitolbu għall-ħaddiema, għall-familji u għall-moribondi li llum ser jidhru quddiem Alla għall-ġudizzju biex għat-talb u l-għajnuna ta' San Giuseppe jaqgħu minn Alla dak li jeħtieġu. Nitolbu. Smana, dawn it-talbit mulejn ħalluhom f'idejn ommok u Omna Marija int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Numru 3. Henna lina mulej, henna lina, henna lina mulej, henna lina. Lejk mulej nollu lubna jismana, għalix fiki tamajna finik henna lina mulej, henna lina. So benin midlumi tal-imoti, nitolbuk trotti l-mafra tal-sara. Henna lina mulej, henna lina. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej ħares lejn il-vittma li sejrin nofrulek u għall-qima li qegħdin natuk. Urina l-imħabba tiegħek. Bi Kristu siedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nitżuħħajru l-mulej Alla tagħna. Sewwa xira ta' sew mulej Missier Qaddisa Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih jifittxu jinħallu minn kull ġibda. Jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li jiżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk mal-qaddisin infaħruk u ntennulek bla qeda qaddis. Osanna fil-ola ta' smewwiet imbierek minn ġej. Qaddis ta' sew int mulej inti l-għajn ta' kull qudusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem
u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Sinjur tiegħu u Alla tiegħu. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu biex xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi salvana jint. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħaj. Għax għoġbok fil-qana hawn quddiemek biex naqdukom iċ-ċekun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljum 14 mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qadija tiegħek Marija Nazzarena u l-familja Mifsud. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġin Qazzom Malla Marija, San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Kull li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom misliem, nagħtikom misliem tiegħi la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-figli tal-Knisja tiegħek, għati jaslim u laqda li jintrid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej kun dejjem magħkom. Il-paċi lil xulxejn. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla. Danu Ġesu l-ħaruf ta' Alla li taħajtu għalina, jien aħna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf mulej. Iżda għejd kelma il-ġisem ta' Kristu iħarsni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Insibu numru 8. O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma tal-bi kun ħani. Soba kbira
قلبي منيكتها على ذنوبيتي ويسكفني هنا لي يا هنا لينا او جيسو سكور ادوانزي izdan hobok قلبي كلها حياتي كلها يناريت تويسيتك كل محبة بحر ديها تاكل جيت تحت رجليها في سبالكيكو ما كنتش تين تسير هنا لي يا هنا ليها او جيسو سكور ادمانزي izdan hobok قلبي كلها حياتي كلها يناديك ليلك عين تعلنا كلها سيتا كله شين ورناك بيش يا حسرة يسير فروها فلوك تيوبيتك ينجرناك هنا لي يا هنا ليها او جيسو سكور ادمانزي izdan hobok قلبي كلها حياتي كلها يناديك Nadurawk, o Ġesu, u imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u imberkuk. Nitolbu, mulej Alla tagħna, intajtna dan is-sagrament imqaddis bħala ran tal-ħajja ta' dejjem. Għamel li jkun għalina ta' għajnuna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna il-mulej magħkom iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu is-Santu. Slim għalik Marija bi grazzi mnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Madonna Tapini, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna, morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba. Slim għaliko Verġni mqazza, inti dert li l-Bernardina, ġewwa l-grotta min tal-Lurd biex imħabtek hemm turina. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Min jixtieq se jkun hemm ftit talb fil-kappella.